messaġġi jidħol fuqek ta' parsi m'għandunax, inti tkun qed tinża, jien moħħi mifquh, u mbagħad jipprova jixtrik bil-flus, tgħid il-mami, tgħid lin-nanna, whatever dak iż-żmien, inti kaxalliri Maltin, jien moħħi ħajsplodi. Il-mami pregnant, nibża ngħidilha, jiġri xi ħaġa lilha jew il-ħija. Imma ta' 14 kont taf, da ma suppost. Eżatt, ġifieri jekk jiena qiegħda f'postu qed ninża u jidħol fuqek u ħafna kliem u messaġġi mhix sbieħ, ġifieri l-abbuż mhux bil-fors irid ikun fiżikament, ġifieri għalija moħħi u jkun darba mod, imma inti bniedem ma tajtux wiċċu ħajjibqa' u jibqa'. Dik kienet daqq oħra lija li jiena qisni ninagħlaq. U int ħassejtek ma stajt il-ħadd? Mal-mami ma stajtx nitkellem eżin il-fatt li kienet pregnant kienet kważi waslet fl-aħħar irrid noqgħod attenta. In-nanna id-dadi il-koku mhux nitkellem miegħu. Kien jagħmel traġedja. Kien jagħmel murder żgur. U in-nanna li tiġihom mill-mami kont nibża ngħidilha wkoll għaliex kien ħajinqala ħafna nkwiet. Allura preferejt illi għal dak iż-żmien inżomm kollox fija.